il Bar Mediterraneo. L-ħiet ta' bluf meddawisa ta' il-miet fiċ-ċentru ta' d-dinja. U f'nofs dan il-bahar, il-gżejjer Maltin, Malta, Għawdex u Kemuna. Iżda mhux biss. 5 kilometri l-bogħod minn Malta mixħuta lejn in-nofsinhar, hemm filfla, blata ftit maqtuha mill-bqija tal-gżejjer u kemm xejn imbeda mill-ħarsa tan-nies. Għalkemm hemm tendenza li tintesa, filfla għandha biex tiftaħar. Biodiversità unika u kolonji ta' 4 speċji differenti ta' għasafar. Filfla hija protetta bħala zona marittima, b'ekosistema fraġli taħt il-baħar, li jdawwar l-gżira u s-sikek tagħha. Tittawal minn wara l-qoħ naturali maqtuħ mill-blat tal-Blu Grotto tul il-kosta tan-naħa tal-biċ ta' Malta, emblata tila mill-baħar bl-isem ta' filfla. L-immaġni ikonika ta' blata solitarja maqbuda bejn sema u ilma weldet bosta leġendi lokali. Rip il-Blu Grotto wieħed isib it-torri ta' xutu li mbena kważi 400 sena ilu mill-Gran Mastru Laskaris u li minnu filfla tidher sew. It-torri ġie restawrat mill-Malta Airport Foundation. Tul iż-żminijiet, filfla dejjem kienet sors ta' rifuġju f'medda baħar selvaġġ. Tat kien lill-baħħara li ġew f'diffikultà qriba u lil dawk li kienu qed ifittxu protezzjoni għall-familja tagħhom mill-ħerba li għamlet il-kolera fil-bidu tas-seklu 19. Illum il-ġurnata, filfla hija posta kien mfittex minn speċji terrestri u tal-baħar differenti. Fuq id-daqsxejn ta' gżira darba kien hemm ukoll kappella tas-seklu 14 li nqerdet fis-seklu 19 f'terremot. Meta wieħed ikkonsidra l-ispeċijiet kollha li jgħixu fuq u qrib filfla, bil-fors jistaqsi kif daqsxejn ta' blata ta' 15-il lettaru hija daqsan trikka fil-biodiversità. Fil-fatt, mill-bogħod, filfla tidher qisha blata fejn m'hemmx ħajja. Iżda jekk tħares aktar mill-qrib, kemm il-fuq miwiċċ il-baħar u kemm l-isfel minnu, tinduna kemm kont imqarraq. Fl-irdumijiet, boli ta' madwar 60 metru, ibejtu 4 speċijiet ta' safar differenti. Il-kangu ta' filfla, il-ċief, il-garnija u l-gawi. Ta' min jgħid, illi nofs il-popolazzjoni mediterranja tal-kangu ta' filfla tgħix propjament hawnhekk. Peress li filfla hija post ta' waqfa konvenjenti waqt il-passa bejn in-naħa t'isfel tal-Ewropa u l-Afrika ta' fuq, speċijiet ta' safar oħrajn li mhumiex residenti tal-gżira, bħal rossetti il-gris u ċikonja, xi drabi jintlemħu fuq filflet, il-blata satellita ta' filfla. Mhux tab xejn li huwa strettament projbit li tinżel fuq il-gżira. Filfla kienet ukoll l-ewwel post li ngħata titlu ta' zona marittima protetta lura fl-1988. Fl-ibħra ta' madwar filfla wieħed isib pajżaġġi marqin li fid-diversità tagħhom iħabtuha sew mal-pajżaġġi terrestri tal-gżejjer Maltin. Pajżaġġi magħmula minn kollezzjonijiet ta' ċaq żgħir li jinsab fil-mied baxxi sablat imponenti.
medet ta' ramel turkuaz dlong jimbidlu f'sikek ġeblin. Liqpaw nizlin fl-abbis blaqieħ. Iżda dan l-ispettaklu taħt il-baħar mhuwiex kollu xogħol in-natura. Filfla li ġiet bombardjata bl-aħnina għal diċenji sħaħ, tista' tgħid li sfat vittma tal-pożizzjoni strateġika tagħha f'parti tal-Mediterran li ħafna ssiltu għaliha. Ġieli spiċċati intużat bħala platin, intużat mill-Ingliżi għall-eżerċizzju militari tagħhom. U kienu ħafna l-imperi navali li ħasbuha art tal-għadu. Kien biss fl-1970 li din il-gżira ma baqgħetx tiġi bombardjata. Mill-ħerba ta' dawn l-attakki però inħoloq bħal mużew ta' żmien il-gwerra taħt il-baħar. Fejn dawk li tassew iggwadanjaw huma l-ispeċijiet ta' taħt il-baħar li qed jagħmlu l-aħjar użu mill-fdalijiet tal-gwerra. Ta' bil-ħaq fl-ibħra ta' madwar filfla l-aspetti naturali, storiċi u kulturali jeżistu f'armonija sħiħa. Minn filfla nistgħu nitgħallmu l-lezzjoni importanti li n-natura kapaċi tirkupra. Permessa riġenerazzjoni u riabilitazzjoni li pattu għal-ħsara li xi darba jagħmel il-bniedem bin-nuqqas ta' għal tiegħu. Sikek monija bħajja abbundanti li sibhom l-aktar imxerdin fin-naħa t'isfel tal-gżira jisostnu diversi speċijiet ta' veġitazzjoni tal-baħar. Min-naħa tagħha din il-veġitazzjoni tmantniu tagħti kien lill-popolazzjonijiet kbar ta' ħut. Is-sikek ta' madwar filfla huma predominatament magħmulin minn ġebel tal-ġir, sedimenti ffurmat minn qxur ta' għexieren ta' miljuni ta' ħlejqiet żgħar tal-baħar li jitwaħdu flimkien f'qiegħ l-oċean. Dan il-blat huwa arrikit b'diversi invertebrati sbieħ, kif ukoll bil-qrol tad-dell li tipikament jifforma kolonji kompatti li bl-oranġu vivaċi tagħhom iżewqu n-naħa imdellin ta' dan il-blat. Is-sikek ta' madwar filfla jħolqu spettaklu tal-għob bid-dawlu d-dellijiet u ma miżawdin batterien u xquq li jservu ta' moħba għal-kreaturi ta' taħt il-baħar. L-erin ta' taħt il-baħar għandhom qatt ta' karatteristiċi fiżiċi partikolari u fihom tista' ssib fawna li ma ssib imkien ieħor. Għal-krustaċi li f'imkejjen oħra naqsu fin-numru bħala wisq u xkal, dawn il-moħbiet huma konġenjali. Ħafna krustaċi għandhom qoxra protettiva fuq barra magħrufa bħala eżoskeletru li tipprotejjihom minn predaturi potenzjali. Iżda li sfortunatament ma tantx tajn lil dawn il-kreaturi li huma ta' valur kbir għall-bniedem jaħarbu mill-ħafna tiegħu. Jekk wista ma tinqabadx mill-bniedem kapaċi tgħix sa 15-il sena. Ix-xkal m'għandux imqas sabiex jiddefendi lilu nnifsu, iżda għandu qafa soħxon li jikkumpensa għal dak in-nuqqas u li huma biss l-aktar snin b'saħħithom li jistgħu jkissruh. U meta ssipruha f'diffikultajiet kbar, din il-kreatura kapaċi tigranfa mal-blat bis-saqajn b'saħħithom li għandha. Ċertu ħut donnu jitraskura xi ftit il-kawtela fl-ibħra ta' madwar filfla u jesebixxi imġiba mhux tas-soltu. Probabilment minħabba li l-laqgħat mal-bniedem hawnhekk huma rari. Pereżempju,
Il-murina normalment bil-kem tixref mixquq li fihom tħobb tisken. Rib filfla, però din il-ħuda tiġi osservata spiss is-serref fl-ilmijiet miftuħa. Biex titgħawweġ il-murina tuħol ewwel, prattikament ħudini tal-baħar. U hija waħda mill-ftit speċijiet ta' ħut li jafu jomu blura. Il-murin huma miksijin b'mukus jiżloq li jgħinhom jinnavigaw is-sikek bla tbatija u mingħajr ma jingirfu. Sabiex jieħdu n-nifs, il-murin kontinwament jiftħu jal-qoħalqom sabiex jidħol l-ilma fuq il-garġi. Ħafna drabi, b'mod żbaljat, ninterpretaw din l-inġieba bħala waħda perikoluża. Ħafna mill-ħut ibgħid sal-aħħar tar-rebbiegħa. Fil-bidu tal-ħarifa mbagħad wieħed ikun jista' josserva li dawn il-ġenerazzjonijiet ta' ħut ikunu saru adulti, miġburin flimkien fi ġlejjeb affaxxinanti. Ġliba hija kkunsidrata bħala grupp ta' ħut li jgħu fl-istess direzzjoni b'mod koordinat. Din l-inġiba soċjali tipprovdi livell ta' protezzjoni minn ħut akbar li jiġi diżorjentat b'manuvra bħal din. Iċ-ċawla hija waħda mill-ispeċijiet tal-ħut l-aktar mifruxin mal-kosta tal-Mediterran. Jeżistu aktar minn 100 speċi differenti ta' ċawl fid-dinja. B'ħafna minnhom issibhom jgħixu fl-ilmijiet tropikali. Huma popolari wkoll fl-akwarji minħabba daqs żgħir tagħhom u jieklu zooplankton u ħxejjex f'qiegħ il-baħar. Huma wkoll qabda komuni għas-sejjieda dilettanti li jistgħu bil-ħobs jew l-oġina. L-istrixxi debija ta' xileb huma l-karatteristika l-iktar distintiva ta' din il-ħuta. Din il-ħuta tinsab qrib il-kosta ta' Tenerife, ta' Ċipru, tal-Afrika t'Isfel u ta' Malta, u xi drabi tintlemaħ ukoll qrib il-kosta tar-Renju Unit. Għalkemm ġie l-issiba fil-menu ta' xi restorant bikel Mediterranju, ilu magħruf minn żmien ir-Rumani li din il-ħuta tista' tikkawża l-alluċinazzjonijiet meta tittikel. X'aktarx li l-effetti alluċinoġeniċi kawżati mix-xilpa jirriżultaw milli kelli tikol din il-ħuta, partikolarment l-alka u l-fitoplankton. Filfla tidher xi ftit imwarbal ħafna, iżda fil-verità tinsab kważi f'salb toroq li jaqsmu l-Mediterran u li jintużaw għal ġar tal-merkanzija. Minħabba f'hekk xi drabi issib li speċijiet minn it-tbram beda jirrilokaw qrib filfla. Il-bioloġisti jsejħu lil dawn il-kreaturi speċijiet aljeni. Dawn l-speċijiet, inkluża din il-qawsalla, mhumiex ġejjin minn xi pjaneta oħra, iżda vvjaġġaw mill-Indo-Paċifiku u mill-Kanal ta' Suez aċċessaw din il-parti tal-Mediterran. Il-qawsalla hija speċi erbivora li tidħol f'kompetizzjoni diretta ma' speċijiet erbivori indiġeni bħax-xilpa. Il-ħut erbivoru bil-maqlub ta' dak karnivoru m'għandux valur kummerċjali għoli u għalhekk ma tantx hemm probabilità li xi darba s-sajt qatt jikkontrolla n-numru ta' dawn l-ispeċijiet.
il-kamuflaġġ ma jippratikawx biss l-annimali tal-art, iżda huwa prattika komuni fost l-annimali tal-baħar. L-iskorfon u ċippullazz, per eżempju, huma esperti tal-kamuflaġġ u t-titlu ta' kamaleonte tal-baħar joqogħdilhom sew. Mhix ħaġa kbira li mal-ewwel daqqatajn taħseb li d-dinja biċċa għalka tiċċaqlaq mal-kurrent. Iżda jekk terġa' tħares sew, tara predatur paċenzjuż u formidabbli jistenna lik lalimis. L-iskorfon u ċipullazz jaħdmu b'kawtela kbira u kapaċi jqarqu bil-priża tagħhom permezz ta' partijiet flessibbli sporġuti l barra li jiċċaqalqu mal-kurrent. L-ibħra baxxi ta' madwar filfla huma postijiet eċċellenti fejn tista' tosserva lobi d-dawl u d-dellijiet u huma miżawdin batterin u xquq li jservu ta' moħbiet. Il-predaturi li tistenna li ssibhaw hekk bħal ġlejjeb ta' litz u aċċol isibu qatt ta' opportunitajiet fl-ibħra ta' madwar filfla u jieħdu vantaġġ sħiħ mill-kurrenti b'saħħithom ta' dawn l-ilmijiet sabiex jagħmlu l-aħjar użu minn dak li tista' titqis bħala l-arma tagħhom, il-veloċità u l-ħeffa. Ġisem aerodinamiku u eleganti, dan il-ħut pelagiku jirnexxielu joffroq l-ilmijiet miftuħin b'ħeffa li ma bħala. Sfortunatament, il-popolarità ta' dan il-ħut tal-kaċċa li jingħara fl-aktar minn strixxi ħoxnin u skuri fuq rasu waslet ta' tnaqqis fin-numri tiegħu minħabba sajt kemm kummerċjali u kemm id-dilettanti. L-ilmijiet ta' madwar filfla mhumiex neqsim il-priża li totol l-aċċol bħal pereżempju ġlejjeb ta' ċawl. Id-dettall huwa importanti u fih kapaċi tiskopri ġmiel ġdid. It-teknoloġija moderna tippermettilna nosservaw dejjem aktar mill-qrib kreaturi tal-baħar ikoniċi, bħal din l-istilla tal-baħar li għandha saqajn tubulari. Dan huma parti minn sistema idrolika unika għalli kienu dermi fir-renju tal-annimali u li jidru biss la darba tifli aktar mill-qrib. Jew dan il-busuf li l-lanżit u x-xarfin tiegħu jidru individwalment b'mod ċar qishom snin ta' moxt. Hekk kif jintmiss dan il-lanżit jinqala u jinkiser bħal donnu ħġieġ fil-ġilda ta' min imissu fejn jikkawża uġieħ kbir. Kurrenti daqstant b'saħħithom, minn xalfejn xi ħaffa ta' barra minn hawn biex jirnexxielek taqbax tiekol. Dan il-Gran Ċeremita, eżempju per eċċellenza ta' relazzjoni reċiproka bejn il-bebbuxu u l-artikli tal-baħar li jgħixu fuq il-qoxra tiegħu. Jiekol ikel sospiż fil-baħar hekk kif ikun għaddej mal-kurrent. Għalkemm jissejjaħ Gran Ċeremita, dan il-granċ ma tantx iħobb jinqata' lih waħdu. Fil-fatt jissejjaħ hekk minħabba li kull wieħed minn dawn il-granċijiet iġor daru miegħu. Fil-verità, il-Gran Ċeremita huwa annimal soċjali li jfittex il-kumpanija ta' sħabu. Dawn il-granċijiet iħobbu jgħaddu siegħa żmien billi jixxabtu fuq xulxin u jorqdu fi gżuż. Fis-selvaġġ, dawn il-granċijiet jgħixu f'networks kbar li jiffaċilitaw it-partit u xi kultant anki s-serq sfaċċat tal-qxur ta' barra li ssibhom fatt tal-win differenti. Il-qoxra, il-Gran Ċeremita, jissellifa mingħand il-bebbux. U bisfortuna l-bebbuxu li tittieħidlu l-qoxra dan jispiċċa jittiekel ukoll fil-proċess. Meta jisfabla qoxra, il-Gran Ċeremita jibda jfittex il-qoxra li jmiss. Il-ġilda ta' barra tagħhom ma tiġġebbitx u għalhekk huma joħorġu minnha meta tibda ssir is-sikkata żejjed.
dan in-nudi branch ma tantx jistħi u ma jiddejjaq xejn idur mingħajr il-biss. In-nudi branches jew il-garġi Arwenin, kif inhi traduzzjoni litterali ta' isimhom, huma ta' sew infeċċija mill-għaddasa minħabba lil-win vivaċi tagħhom. Ftit wara li jsiru adulti huma jneħħu l-qoxra tagħhom. Din il-flabellina għandha qatt ta' partijiet sporġuti l barra qishom swaba. Dawn jissejħu ċerata u jgħinuha tieħu l-ossiġnu mill-ilmijiet tal-madwar. Forsi hija xi ħaġa tal-iskantament li n-nudi branch kapaċi juża armi ta' speċijiet oħrajn sabiex ibeżżal il-predaturi potenzjali. Pereżempju, n-nudi branch kapaċi jale fuq priża velenuża bħal hydroids mingħajr ma l-velenu jagħmlu ħsara. Dan il-velenu mbagħad jispiċċja fuq swaba tan-nudi branch u jintuża bħala difiża. Rab oħrajn tan-nudi branches huma grupp ta' molluski magħrufin bħala srieda li kapaċi jxommu l-irwejjaħ fl-ilma permezz ta' żewġ antenni sporġuti mir-rashom li jagħtu lemħa lill-qarn tar-rinoċeronti. Is-serduq li għandu biss 10 rqiqa fuq in-naħa ta' ġewwa għandu reputazzjoni xejn sabiħa li kapaċi jwaqqa' xagħar il-bniedem. Madankollu l-vera protagonist fl-ibħra ta' filfla mhuwiex l-aċċjol, iżda grupp ta' ħud bla għadma. Le, mhux qed nirreferu għal klieb il-baħar, iżda l-primi kuġini tagħhom, il-bonnijiet. Fil-waqt li ħafna jżuru postijiet tropikali sabiex jammiraw lil dawn il-kreaturi grazzjużi, filfla stess tista' titqies bħala belt il-bonnijiet. Id-demp maqtuha ta' dan il-bonn huwa evidenza ċara li din il-kreatura iltaqat mal-bniedem. Issa jieda normalment ineħħu demp il-bonijiet li jaqbdu sabiex ma jitnigżux minn din l-ispeċi. Dan in-nuqqas fiżiku ma tantx jidher li qed jiffastidja lil dan il-bonn, għalkemm probabbilment minn din l-esperjenza tgħallem li l-bniedem mhux dejjem ta' minn jafdaħ. Il-qarqux tal-bonn jippermetti l-moviment immewweċ li huwa tipku ta' din l-ispeċi grazzjuża. Iżda mhux il-bonijiet kollha jiċċaqalqu permezz ta' moviment bħal dan, uħud minnhom bħal donhom itiru fil-baħar, bħal din l-ajkla, il-ġwelħajn laterali u triangolari tagħha huma aktar ippuntati minn dawk tal-bonn, fil-waqt li demba huwa pjuttost itwal. Xewk ippuntati jista' jitla' mad-demb bħal dan biż-żmien. Din li qed naraw, pereżempju, għandha żewġ xewkiet ippuntati mad-demba biex tassew tkun armata sa snina. L-ajkla tissejjaħ hekk mhux biss minħabba l-forma ta' ġwinħajja, iżda anki minħabba l-munqar tagħha. Dan l-individwu jidher li huwa raġel miż-żewġ organi sesswali li għandu, magħrufin bħala claspers, li bażikament huma estensjoni tal-ġwienaħ tal-pelvi. Tali innoċenza u tolleranza għall-preżenza tal-bniedem ma tantx issibhom fil-kreaturi tal-baħar, speċjalment minħabba li reputazzjoni ħażina tal-bniedem ħafna drabi tippreċedih. Din l-ajkla probabbilment hija kurjuża daqsna u mhux tqisna ta' teddida u dan jippermettilna ngawduha dan il-moment memorabbli ibbażat fuq ammirazzjoni u fiduċja reċiproka. Is-sejjaħ ngawdu ftit il-moviment eleganti u rilassanti ta' dan il-bonn e kif bħal donnu jtir fl-ilma. Fil-waqt li ħafna speċijiet ta' klieb il-baħar hemm bżonn li jiċċaqalqu b'mod kostanti sabiex ikunu jistgħu jieħdu n-nifs, il-bonnijiet u l-ħamiem jistgħu jqasmu ħinhom bejn il-mistrieħ u l-attività grazzi għal żewġ imnifsejn. Dawn jinsabu wara jnejhom u jippermettulhom jippumpjaw l-ilma lejn il-garġi. Le, din mhijiex illużjoni ottika, iżda riflessjoni ta' ħamiema fuq wiċċ il-baħar, fejn l-ilma trasluċidu qed ikollu effett ta' mera.
Il-ħamjem il-baħar u koll u ma kuġini ta' klip il-baħar u xidrabi jintlemħu fil-prata madwar fil-fla. Normalment, u għad-diffiċ li ħafna iktar li tinsert ħamima tal-baħar minn Bonn minħabba li l-ħamim ġenerament joħroġ bil-lejl. Barra minn hekk il-ġwiena fil-bażi ta' dembhom huma adattati sabiex ikunu jistgħu jitkaxkru ma' qiegħ il-baħar. U issa naraw lil ħaddiela bl-ilbis tipiku tagħha tal-kamuflax. Din il-ħaddiela hija differenti mill-bonnijiet oħrajn minħabba li tom bil-ċaqlaq demba li minnaħa tiegħu bl-ħafna grazzja jimbotta l-ġisem għatont il-qudiem. Din l-ispeċi hija tip ta' predatur li attakka u tuża żewġ organi elettriċi li jinsabu fuq in-naħa ventrali kemm sabiex tistordi lill-priża u kemm bħala difiża innovattiva. Iċ-ċarġ elettriku li kapaċi titfa' l-ħaddiela mhux ta' min jissottovalutah. Jaqdija sew sabiex tistordi ħut tal-priża żgħir. U saħansitra huwa b'saħħtu biżejjed sabiex ixar żewġ bosos f'dar ta' madwar 200 watt. L-imlifsejn li għandha din l-ispeċi huma ħafna iktar modesti meta mqablin ma' dawk tal-ajkla. U naħta fuq tal-ħaddiela mhux mammar bħal donnhom snin li tant huma komuni fl-ajkla. Dak li kapaċi tikseb in-natura mingħajr interferenza żejda mill-bniedem huwa ta' sew meraviglja, anki biss 5 km l bogħod miċ-ċentri abitati. Għalkemm għandna ħabta ninsewha, kif għadna kif rajna, fil-fla hija monija biodiversità inkredibbli. Forom ta' varjetà wiesa ta' ambjenti tal-baħar u speċijiet li jarrikkixxu lill-mijiet ta' madwarha. Oasi ta' ħajja f'baħar li qed juri sinjali ta' sajt eċċessiv. Dik li mill-bot tidher qisha blata ostili hija fil-fatt sors ta' rifuġju għall-bosta ħlejqiet kemm wiċċ il-baħar u kemm l-isfel minnu. L-ilmijiet ta' wara fil-fla kif taqbeż stork rock u teqpa' ħireġ il-barra huma ta' sew fondi u f'dan il-fond hemm mistura sigrieti li sa' issa ma kirux ħafna li pruvaw jiskopruhom. Sigrieti li jagħmlu l-aħjar użu minn ilmijiet b'livell għoli ta' nutrijenti u li jorriġinaw min-naħa tal-vant tal-Mediterran. L-inqas ħaġa li saw nagħmlu hija li nissalvagwardjaw il-biodiversità rikka ta' fil-fla, għax tassew hija teżor li għandna ngħaddu lill-ġenerazzjonijiet futuri, sabiex anki huma jkunu jistgħu jitgħallmu dwar il-riġenerazzjoni inkredibbli li l-natura qed jirnexxiela tilħaq madwar din id-daqsxejn ta' blata. Għadna fiċ-ċans u hemm bżonn li ndawru lura l-arloġġ. Dan huwa l-obbligu tagħna lejn fil-fla u l-ispeċijiet ta' madwarha.